data memorabli għal pajjiżna kif il-ġimgħa filgħaxija l-Fossus tal-Floriana ospitaw lis-Sur Mass u violinista fama internazzjonali Andre Rju, illi wassal festa ta' mużika u wirja spettakolari. Andre Rju magħruf bħala re tal-Waltz twieled fl-1949 u kiseb fama internazzjonali bħala violinista u Sur Mass tal-Johann Strauss Orchestra li ġiet imwaqfa minnu stess fl-Olanda fl-1987. U d-dinfolla ta' madwar 15,000 persuna kif kien mistenni Rju flimkien ma' l-orkestra tiegħu ta' spettaklu mill-isbaħ fejn ma naqsux l-interpretazzjonijiet ta' siltiet mużikali popolari ferm fosthom I Will Follow Him, Blue Danube, Happy Days u Can't Help Falling in Love. Il-Johann Strauss Orchestra hija magħmula minn madwar 55 mużiċist ġejjin minn 16 il-pajjiż differenti, fosthom minn Franza, il-Ġermanja u anke l-Amerika. U magħhom fis-serata tal-ġimgħa inaqdu wkoll il-kor The Gospel. Spikka fost l-oħrajn il-leħen tal-kantanta ta' 15-il sena Emma Cook li bil-vuċi tagħha saħret lil dawk kollha preżenti bl-interpretazzjoni tal-kanzunetta Voilà. Rju spjega kif Emma għandha kundizzjoni rari ferm fl-istonku, iżda minkejja dan Emma xejn ma jaqta' l-qalba. Matul is-serata Andre Rju għadda messaġġ favur il-paċi fejn ħeġġeġ il kulħadd sabiex jaħdem biex tirrenja l-paċi madwar id-dinja kollha, ħalli t-tfal tagħna nagħtuhom futur aħjar. Apparti minn hekk spikka wkoll is-sem ta' membri minn erba' qdiet tal-Iskaws ta' Malta, illi tawwirja mill-isbaħ bid-daqq tal-backpipes. Il-qofol tal-kunċert intlaħaq lejn l-aħħar fejn Rju interpreta s-silta mużikali popolari ferm mal-Maltin Xemx.